Qed isir ħafna plejtu dwar il-Panama Papers. Jiġifieri, it-tarif li ingħata dwar individwi u kumpaniji li kellhom sede tagħhom ġewwa il-pajjiż Panama. Issa il-pajjiż Panama huwa magħruf bħala tax haven. X'jiġifieri tax haven? Tax haven tfisser li dak il-pajjiż jew ma jinsistix li jkun hemm taxxa fuq il-qlieħ. Jew inkella r-rata ta' taxxa fuq il-qlieħ f'dak il-pajjiż hija ħafna inqas mir-rati ta' taxxi li jitħallsu f'pajjiżi oħra. Għalhekk tax haven. Issa jsiru ħafna arranġamenti kif wieħed jista' inaqqas l-ammont ta' taxxa li jħallas skont il-liġi. U dik tissejjaħ tax avoidance. Tevita li tħallas it-taxxa imma ma tiksirx il-liġi. U l-esperti tat-taxxa jagħtu pariri kif dan jista' jsir billi il-flus li wieħed ikollu mfaddla iqiegħdhom ġewwa l-pajjiż fejn hija tax haven, fejn ir-rata taxxa jinqas jew ma titħallas ebda taxxa. U l-Panama, l-pajjiż ta' Panama, huwa wieħed minn dawn il-pajjiżi. Fl-Unjoni Ewropea hawn żewġ pajjiżi kbar li huma tax havens, l-ewwel il-Lussemburgu li huwa l-ikbar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li huwa meqjus bħala l-ikbar tax haven. U mbagħad il-Ġermanja li hija wkoll tax haven li hija ikbar mit-tax haven tal-Panama. Mela bniedem li jpoġġi l-flus fil-Lussemburgu se jifranka taxxa ħafna iktar milli kikul dawk il-flus ipoġġihom f'pajjiżna. Wieħed li jpoġġi flus fil-Ġermanja għandu mezz kif jifranka li jħallas taxxa ħafna inqas milli kieku dawk il-flus ipoġġihom f'Malta. Issa biex imbagħad dawn il-flus li inti tpoġġi ġo tax haven ma tħallas fuq li baxijiet fuqhom jew fuq id-dividendi fuqhom taxxa f'pajjiżna, ma tridx illi t-tħul ikun fuq ismek, għaliex isir. Dawk l-esperti tat-taxxa jagħtuk parir biex inti tagħmel trust, kumpanija trust. X'i tfisser kumpanija trust? Illi l-proprjetà tiegħek ma tibqax għandek, imma inti tagħtiha lil din kumpanija trust u din kumpanija tkun differenti minnek. Mela l-qlieħ li jsir mill-proprjetà li tingħata fuq il-trust ma jiġix intaxxat iktar fuq ismek. Allura minn għandu kumpanija f'pajjiż tax haven jagħmel trust pajjiż ieħor u din it-trust, kumpanija trust, takkwista l-kumpanija fit-tax haven ħalli l-qlieħ li dik il-kumpanija tagħmel ma jiġix meqjus fuq ismek f'pajjiżna, ma tħallas taxxa fuq pajjiżna, l-qlieħ imur direttament għand il-kumpanija trust. U l-kumpanija trust mbagħad qassam hi il-benefiċċji tagħha it-tul u l-qlieħ tagħha skont ma jiġi dikjarat minnu il-beneficjalju minn għandu jgawdi mit-tħul ta' dik it-trust. Issa pajjiżna aħna għandna konsidrati bħala tax haven żgħir għaliex nagħtu trattament preferenzjali, ġifieri l-ammont ta' taxxi tħallsu f'pajjiżna, min jinvesti f'pajjiżna u mill-qas mill-ammont ta' taxxi jitħallsu l-Ingilterra, ġo Franza u pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. U mbagħad f'pajjiżna wkoll fid-disejnijiet għaddejna liġijiet biex jitwaqfu f'pajjiżna wkoll kumpaniji trust ħalli l-ġid ta' persuna ta' kumpanija jinħeba għax jiġi trasferit għand il-kumpanija trust. Dawn il-liġijiet saru fid-disajnijiet
ġewwa pajjiżna, mela meta għamilna liġijiet li jippermettu l-kumpanijiet ras pajjiżna, ridna noħolqu sistema fej bniedem jista' il-ġid tiegħu ma jibqax fi smu. Jitqiegħed fi żmien tras, fi żmien tras, u għalhekk hu ma jibqax iħallas taxxa iktar fuq it-tħul ta' dak il-ġid. Dak ifisser trust. Issa f'pajjiżna hu konfużjoni kbira fuq il-fatt li hemm min għamel kumpanija ġew il-Panama u tras ġewwa New Zealand. Meta għamel kumpanija fil-Panama mlagħmel xi ħaġa illegali u lanqas xi ħaġa korrotta. Għaliex? Għax inti jekk għamilt il-kumpanija fil-Panama, għamilta biex ma tħallas taxxa daqskemm tħallas kieku għamilta f'pajjiż ieħor jew ġewwa Malta. Skont il-liġi xej illegali, u allura żball kbir min għax wieħed poġġa jew għamel kumpanija ġew il-Panama nakkużaw nixlu b'korruzzjoni, din hija kalunja. Jista' jkun illi fil-fatt l-intenzjoni tiegħu hi li l-lieħ li jagħmel mhux skont il-liġi jkunu f'dik il-kumpanija. Imma jista' jkun ukoll illi dik il-kumpanija għamilha biex inaqqas il-piż tat-taxxa dejjem skont il-liġi. U għalhekk tajjeb li l-poplu jagħmel distinzjoni kbira bejn tevita li tħallas it-taxxa skont il-liġi, jiġifieri id-dur mal-liġi. U l-avukati u l-esperti tat-taxxa jagħtuk parir kif tagħmel da, bla ma tikser difrek mal-liġi. Għaliex id-dur mal-liġi, mhux tikser il-liġi. U tevita li tħallas taxxa billi tikser il-liġi. Per eżempju, jekk inti ma tiddikjarax l-ammont kollu tad-dħul tiegħek. Allura f'dak il-każ inti fil-fatt tkun qed tevadi it-taxxa u dak jissejjaħ tax evasion. Fl-Ingliż tax avoidance li hija xi ħaġa legali. Tax evasion li hija xi ħaġa illegali, delitt u teħel tagħha. Issa f'pajjiżna qed nagħmlu konfużjoni kbira. Għaliex wieħed jagħmel kumpanija f'tax haven biex ma ħallas taxxa qed ngħidu li hija korruzzjoni. Jista' jkun li l-intenzjoni hija ħażina, imma dan huwa suspett. Jista' jkun suspett tajjeb u jista' jkun suspett ħażin. U ma nistgħux nibqgħu għaddejjin inħawdu l-imħok tal-poplu li kull min għamel flusu fil-Panama jew f'tax haven ieħor fil-Lussemburgu jew fil-Ġermanja jew fil-Svizzera pajjiż ieħor Ewropew illi dan fil-fatt għamel xi ħaġa li tista' tikkwalifika bħala korruzzjoni. Qabel hekk biex jevita li jħallas it-taxxa skont il-liġi. Mela allura rridu niddistingu u ma nkomplux inħawdu l-imħuħ. Għaliex jekk nagħmlu dan inkunu qegħdin nippericolaw li nikkalunjaw in-nies, tikkalunja n-nies jiġifieri. Tgħid li jagħmlu xi ħaġa ħażina meta fil-fatt m'għamlux xi ħaġa ħażina. Meta ngħid xi ħaġa ħażina mhux xi ħaġa li politikament m'għandix issir, imma li fiha nifisha moralment hija ħażina. U m'għandniex aħna nikkalunjaw in-nies li għamlu xi ħaġa ħażina meta fil-fatt m'għamlux xi ħaġa ħażina. Jista' jkun li politikament ma jixraqx li tsir dik il-ħaġa, imma b'daqshekk mhux li xi ħaġa ħażina u żgur mhijiex korruzzjoni. U allura tajjeb illi meta nagħmlu ħafna protesti kontra l-korruzzjoni niftħu għajnej il-poplu. Li il-poplu ma nħallux iħawwad li pass li jista' jkun imprudenti politikament u li fajnej il-poplu jider li ma kienx jixraq li jsir u aġir korrott.
irrid u niddistingu għax inkella l-kunu qegħdin nagħmlu note B qed nidimbu. U nidimbu mhux biss dawk illi jgħidu bil-korruzzjoni jew jixlu xi ħadd korruzzjoni u jkunu qed jikkalunjaw. Imma ħażin kbir għax inkunu qed inħawdu l-imħu tal-poplu tagħna. U dan se jiġri. Illi meta l-qudiem ikun hemm każijiet vera ta' korruzzjoni, tant se nderru n-nies din l-ajta ta' korruzzjoni illi ma jħux iktar azzjoni kontra, ma jinteressax iktar għax issa drajna kollox korruzzjoni, mentri biex aħna ngħidu xi ħaġa li hija tammonta għall-korruzzjoni, irridu nkunu ċerti li veru dik xi ħaġa li hija verament illeċita kontra l-liġi, mhux għax ma tixraqx, imma xi hija kontra l-liġi. U tajjeb il-poplu tagħna iżomm quddiem għajnej id-distinzjoni bej tax avoidance u tax evasion. Tax avoidance tista' tagħmilha int tippjeda ħwejġek b'mod biex tħalla taxxi inqas, tax evasion ma tistax tagħmilha għax tkun qed tikser il-liġi.